imħabra tibdiliet fil-kodiċi kriminali u għatti oħrajn. Il-Ministru tal-ġustizja u l-intern Karmif Subbonniċi spiega kif ser iġi emenda fil-kodiċi sabiex proteġi l tfal minn abuzi u esploitazzjoni sessuali. Wahda mill-emendi tipprovdi provdi għal-atti fil-rigwar ta' ritratti jew film sindiċenti ta' personi taħt l Persuna li produċi jew takkwista xi materjal indiċenti li jinvolvi l tfal jieħel pieni ta' bejn sentejn u disa snin u bejn sitt xhur u tliet snin rispettivament. Il-kodiċi kriminali sejri kun jinkludi wkoll pina għal dawk li ħajru li tfal jippubblikaw ritratti u materjal indiċenti fuq l-internet. Riguart ir-reġistru ta' persuni li jwett u atti pedofili, il-Ministru bif Bonnici għal il-l-emendi seri servu ta' bazi għal ħol ta' dan ir-reġistru. Ser jisiru kol tibdil fl artikli tal-liġi ta', ta traffiku, fostom, meta' xufir jibqaddej suq meta' jkunem daw l-aħmar, il-liġi ser tibdat jis dan lat bħala delitt, u fost l-implikazzjonijiet em il-li din kunem nisla fil-kondotta tal-persuna, ma' dan multa ta', ta 250 euro. Il-penali għal-persuni li jużaw il-telefon ċellulari waqt li suq, telaw għal 100 euro. Persuni il-li jintalbu jgħamlu test tal bertilizer u jonqsu mill-li jikoperraw, bħala jt'isubħalaħatja ta' sewqan li ta' alkohol fid dem sakke ma' jiprufaw il-kontra. Artiklu jħor li ser ikun introdot ser ikun dwar il-ġugarelle fil-forma ta' armatan nar, illi meta jitlu fis seħda un l-emendi mux ser jistaw jimbijaw.